Simon Busuttil se jieħu passi immedjati dwar din l-istorja li qatt ma kellha preċedent fl-istorja politika ta' pajjiżna, staqsa d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona f'konferenza tal-aħbarijiet dwar ir-rapport ta' inkjesta imħejji minn 3 ex imħalfin dwar il-każ Capital One fejn jissemma il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Każ li l-Ministru Owen Bonnici fakkar kif mill-inkjesta rriżulta li dan huwa każ b'suspett qawwi ta' ħasil ta' flus. Kien hemm inkjesta dwar traffikar ta' droga u ħasil ta' flus illi waqfet xarejn qabel elezzjoni. Number 2, illi din l-inkjesta twaqfet meta sar magħruf l-isem ta' Beppe Fenekadami li kien involut f'waħda mill-kumpaniji li kienu jmexxu dawn it-transazzjonijiet. Number 3, illi dawn it-transazzjonijiet ta' flus kbar inqalaw il-barra mill-fajl tal-Pulizija u kellha l-inkjesta iġġib dawn id-dokumenti miex imkien ieħor. U allura l-inkjesta talbet li ssir l-investigazzjoni biex dak li ma sarx xarejn qabel elezzjoni jsir issa. Il-Ministru Cardona nnota li dan kollu ġara fi żmien meta Beppe Fenekadami kien assistent parlamentari inkarigat mill-Ġustizzja u kien il-persuna illi ġor ir-responsabiltajiet politiċi tal-Pulizija. Żied jgħid li l-ispjegazzjoni issa hija f'idejn Busuttil u Beppe Fenekadami. Cardona tkellem ukoll dwar il-koinċidenza ta' kif il-kont bankarju ta' Fenekadami sploda l-1,000,000 euro propju fl-istess perjodu li kien għaddej il-każ Capital One. Cardona staqsa jekk Simon Busuttil huwiex komdu ikollu viċi kap b'dan il-każ fl-isfond. Din hija storja serjissima, huwa każ serjissimu u allura Simon Busuttil li suppost huwa l-kap tal-Partit Nazzjonalista għandu jieħu deċiżjoni fuq il-viċi kap tiegħu. Għandu jagħtu direzzjoni politika, għandu jagħti eżempju, jew inkella jagħmel kif għamel qabel Simon Busuttil u jiddefendih kif iddefenda lil Tony Bezzina, lil Jason Azzopardi, lil Tonio Fenek u lil oħrajn. Kieku flok isem Beppe Fenekadami hemm isem Ministru tal-Partit Laburista, osserva deputat mexxej, kulħadd jgħajja tar-riżenja tiegħu. Iżda għax huwa Fenekadami donnu tgħaddi mal-oħrajn.